Ġabtaj, per eżempju, jkun bħalna taħdem fil-medja jtuk l-aqwa spot li teżisti. Eżempju, għanna ħabib taħna, it's out there, le? Mela! Għanna ħabib taħna, vera jkompetilna fuq il-radio dal-ħin, ma ċert ħabib taħna, ma ħanajle. Le, ex-lover ta' Frank? Big, go! Big! Jek jajdu li naħdem il-ġimma fil-axija, naħdmu, memx ta' għamelu, he? Ridu dajdu, congratulations, Ron, no, li ħali spot ta' Xarabank, li ovvjament, It's quite it's a big deal. It's a big deal. It's quite the thing. Go, ma jemma nafx rejda di. Xara bank. Owejo. Owejo. Ma nafx rċara om. Ma disibni għam iġimkien. Xara bank. Owejo. Owejo. Ma nafx sta tkun il-team song għal-program ta' ġimma fil-axija ma. Lil Ron. Xara bank. Owejo. Owejo. Għandu l-beef ma peppi naħseb. 5FM.